l-ewwel envelopes tajjeb li ngħidu la qabel ma inħabbru r-rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2018 hemm diversi premijiet fosthom l-aqwa recording, l-aqwa interpretazzjoni, l-iktar kanzunetta oriġinali minn hawn ftit ieħor sejrin jaslu f'idejna l-ewwel envelopes u ħanati l-unur lilek Kim sabiex tibda inti tajjeb. Ekku, nibdew bil-premijiet speċjali. Ekku. Il-premju l-aħjar recording għaldaqstant nixtieq nistieden lid-direttur ta' Pjazza Teatru Rjal, Chris Muscat, biex jippreżenta dan it-trofew. Is-siġġellat sowa hija dak l-envelop mhux vera. Jiena qed niftaħ tiegħi bil-lest. Mela, il-kanzunetta l-aħjar recording hija Allura, rekordata għand Philip Vella Studios. Applaus sinjuri. Premju l-aħjar recording Anja tal-Poplu 2018 tmur għal Philip Vella Studios għal kanzunetta Allura. Dak l-ewwel premju għas-serata tal-lejla, l-aħjar recording li kif smajtu tajjeb imur għal Philip Vella Studios għal kanzunetta Allura. Bħal dal-premijiet li għandna kemm semmejn nisemmi iktar mbagħad naslu iktar fil-viċin sabiex inħabbru il-kanzunetta rebbieħa. Minn ftit ieħor kol se jingħaqad magħna fuq il-palk Philip Vella li huwa r-rebbieħ tal-aħjar recording Anja tal-Poplu 2018. Proset Philip, proset. U proset it-tifel tiegħi, il-recording għamlu Sean. Sean, proset lil Sean dan il-premju għalik. Grazzi ħafna Philip, proset. Wasalna l-titlu ieħor għal premju ieħor din id-darba l-aħjar interpretazzjoni. Premju l-aħjar interpretazzjoni 2018 imur għal Monica Said Anamika. L-aħjar interpretazzjoni waqt 42 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu imur għal Monica Said għal kanzunetta Anamika. Ekku, Anamika. X'vera Anamika, x'tajb li ngħidu li dan huwa isem Indjan u x'vera. Iva, spjegat li Monika x'l-ewwel darba li ppreżentajtu għad Anamika, li le Anamika. Anamika. Mhux qed Monika tajba tngħidha. Monica Said. Monika Said, sinjuri. Aktar titli. Wasal il-ħin biex tiġi ippremjata il-kanzunetta l-aktar oriġinali. Jippreżenta trofew Noel D'Amato, PRO u koordinatur tal-Anja tal-Poplu. Nilqgħu lil Noel D'Amato hawnhekk ħdejna wkoll fuq il-palk li huwa il-koordinatur u PRO tal-Anja tal-Poplu. Premju għall-oriġinalità tal-kanzunetta 2018 tmur għall-kanzunetta Nistennik. Awtur Corazon Mizzi bil-kompożitur Corazon Mizzi wkoll u kantata minn Charlene. Il-kanzunetta l-iktar oriġinali, sinjuri, Nistennik. Nilqgħu hawnhekk fostna lil Corazon Mizzi u lil Charlene. Applaus, sinjuri. Proset Charlene, rebbieħa tal-iktar kanzunetta oriġinali waqt 42 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu. L-Anja tal-Poplu 2018, proset. Imississa l-premju l-aħjar kantawtur. L-aħjar kantawtur waqt l-Anja tal-Poplu 2018 imur għand Jam Band. Ħadd ma jaf xi jrid. Nistidna hawnhekk lil Jam Band. Għal-premju l-aħjar kantawtur 2018. Trofew fidej Noel ukoll sabiex jippreżenta lil Jam Band. Proset ħafna. Jam Band. Jam Band, sinjuri. Proset. Nawgurawkom. Issa, Owen, tibda issa it-tellieqa għat-titlu l-Anja tal-Poplu 2018. Eżatt. Nistieden lil Charles Schembri, Chairman tal-Kumitat tal-Anja tal-Poplu, u lil Lejn Falzon mill-Kunsill Malti għall-Arti biex jippreżentaw dan it-trofew.
Nibdew għalhekk issa bit-tielet post. Naqqas il-karti minn idejja, mhux nagħmlu xi Xi waħda bad tal-Oscars. Eżatt. It-tielet post, l-Anja tal-Poplu 2018. Ekku, fit-tielet post, insibu l-awtur Joe Kirkop, bil-kompożitur Philip Vella, kantant Philip Vella, kanzunetta allura fit-tielet post, sinjuri. Mużika ta' Joe Kirkop, ta' Philip Vella, lirika ta' Joe Kirkop u kantata minn Philip Vella stess, sinjuri, il-kanzunetta allura. Ekku, fit-tielet post, Anja tal-Poplu 2018, il-kanzunetta allura, kantata minn Philip Vella. Allura. Proset Philip. Allura. Proset ħafna. Proset. Allura. Proset. Malti bħalkom kollha li l-sibli għal. Wasalna issa sabiex inħabbru it-tieni post. Fit-tieni post l-Anja tal-Poplu 2018, awtur Giovanna Tart, kompożitur Pamela Bezzina u Alex De Bono, kanzunetta Mhux kif ħsibt, kantaw duett. Applaus, sinjuri! Fit-tieni post, għanna lil-duett. Ek kif nilqaw hawnhekk fuq il-palk magħna. Fit-tieni post, duett. Ekku, l-Anja tal-Poplu 2018 minn hawn ftit or sejrin nilqgħu ħdejna fuq il-park lil-duett. Kwalitajiet li preqażit inti sew f'daqqa jisin bdejt. Għamil konflitt perfett kif biex Proset ħafna. aktar ħabbit mod dirett dejjem rajt. It-tieni post. Però issa fidej għandi l-ewwel post kemm ħaniġi n-naħa l-oħra tiegħek u biex tara kemm nirrispettak u kemm inħobbok ħanħalli lilek sabiex tħabbar min huwa r-rebbieħ tal-Anja tal-Poplu 2018. Għax mruqod biha kieku, Ġifieri aħjar nħallu f'idejha. Ħanżomlok il-karti għax għandek. Nżomm l-enveloppi, L-envelope. kħax dejjem. Okay. Mela, it-titlu ta' stenna. Maestro, drum roll, please. It-titlu Rebbieħ tal-Anja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija 2018 tmur lil Kanzunetta Mhux kull ma jleqdeb b'awtur Emil Kalleja Bejlis, kompożitur Renato Briffa u l-kantanta Michela Gallia, sinjuri nilqgħu hawnhekk fostna ir-rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2018 il-kantanta Michela Gallia. Ekku, din 42 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu intrebħed mill-kanzunetta Mhux ma jlequ def, kantata minn Michela Gallia. Ekku, lirika ta' Emil Kalleja Bejlis u b'mużika ta' Renato Briffa, il-kanzunetta Mhux kull ma jleqdeb, sinjuri. Għaw għedin naraw l-Michela, il-kantanta tiħu f'idea trofew li semmejn iktar kmini jintiret minn sena għall-oħra minn kantant għal-kantant. Inizjattiva interessanti. Proset ħafna. Aħna bil-mod ħanerżqu fil-ġemp ta' dan il-park għax ovvjament issa sabiex nkun nistgħu nagħlqu s-serata ħanerġgħu nisimgħu il-kanzunetta u vera. Ħanħallu lil Michela Gallia tagħmel xogħla. Terġa' tkantana l-kanzunetta rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2018. Minn hawnhekk jiena Owen ngħidulkom is-serata tajba u grazzi sinjuri. Grazzi u l-lejl tajjeb, sinjuri, ir-rebbieħa tal-Anja tal-Poplu 2018. Mhux kull ma jleqdeb. Ma teżistix illużjoni tmerrinix b'ħafna make
snin għax ġismek tmaqdar għalfejn ħabib mux kull ma jlef telmix biz dak li tar majnek xolli taħdem li taħdem xammar il-kwim għas-suċċess moħotom għal-iklim sabiħ li lek nifsek tħol min ħajtek tasal biex twarrab kull li tħol issa żmien li tqum fuq saqar